Nilqaqom il-programm ieħor ta' ABS News u din id-darba bil-fors irrid nitkellem fuq in-nisa. Kulħadd għamilna ġimgħa sħiħa nitkellmu fuq il-kwoti u mbagħad kien hemm hu Robert Musumeci li għaxxaqha bil-kbir. Jiena niftakru bħala DJ bil-Musumeci so dak ta' daqsi jiftakru fuq smash din il-biċċa jingle li kienet pratikament tqallali l-istonku mod inkwetanti ħafna. Imma dak iż-żmien Musumeci kien juża Malti li stajt tifmu, mhux Malti li tmur tikkonsulta id-dizzjonarju ta' Aquilina biex jurina kemm hu brava x'min leader sirt naf dan għandu 4 degrees. Robert, x'ħela ta' ħin men. Wieħed kull m'għandek bżonn, Robert, kemm tagħmel happy l-mami, ħalli kif jiftħul bieb u jarak bit-toga tgħidha mara Robert tiegħi kemm hu brava ma kellek bżonn erba ta'. Nassigurak li biex toħroġ dawk iċ-ċuċati ma kellekx bżonn 4 degrees. Jiena mara minix simpatika għal xi wħud, għal xi wħud daqt jagħmlu li niċċa, mhix problema, jagħmlu huma. Minix bla pretensjonijiet, anzi ambizzjuża ħafna, jekk hemm iktar spazzjon ħafna, u jekk taqbiżieli x'ċuċu tank tal-gwerra għax ngħaddi minn fuqok u nagħmlek irqiq daqs tajs perżut. Iġifieri insa. Dawk bħali l-ewwel ħaġa li ngħidilhom I am a wild horse. M'għandekx ċans imġiddem li timmansani. U bħali kien hawn nies oħra u hawn nies oħra u l-femministi kollha li naf jiena huma dawk li jgħidulhom wild horse. Bħal Franċeska Fenekkonti, Lara Dmitrijevic inselmilhom minn hawn. Defni Karwana Galizja li għala bibi minn hobbi ma jħobbiex kienet mara bil-gatz biex ma jgħidux xi ħaġa, kienet mara bl-overies. Marlene Farrugia li kienet mara bl-overies u ma tiffittjax fl-istampa sabiħa u fjurita ta' Musumeci imma min jaf kemm għal-awla. Aħna il-wild horses. U jiddispjaċini għal dawk l-irġiel li n-nisa bħalna ma jafux kif jihendiljawhom. Għaliex imdorrijin bin-nisa kwieti, mansi, jgħodu jisajru, jieħdu ħsieb it-tfal, bla pretensjonijiet. Imma jiddispjaċini għalikom irġiel bligo żgħar li tibżgħu minna n-nisa li nafu x'irridu deċiżament. Mhux lilkom we want more. U rridu neħduh. M'għandix bżonn il-kwoti magħmuli mill-irġiel mhux billi kienu grupp ta' nisa li ddeċidew. Il-kwota kif min hi? Kull ma hi bastun biex ngħinu lil namsiken in-nisa x'marnex ilniex nilħu. Iżidu 6 tal-Labor u 6 tal-PN. Bħalissa f'da żmien ta' inċertezza ekonomika m'għandix bżonn iktar sitt parlamentari naħa sitt parlamentari oħra. Jista' jkun irġiel klipu ċiwawas, ma jinteressanix. Aħna n-nisa nilħu bil dak li aħna kapaċi nagħmlu. Hemm nisa kapaċi li jilħu. Li rridu hu lis-soċjetà tirrispetta l-affarijiet li jagħmlu n-nisa. Dik hija l-bażi ta' kollox, mhux li jagħmlu n-nisa nirredikolawh, li jagħmlu n-nisa ma jiswix. Jekk mara ħaslet platt jew hija CEO ta' kumpanija, ħaqha l-istess rispett. Mhux biex għamli tu mara tridu jew b'xej, jew b'nofs prezz, jew għax tieħu pjaċir tagħmlu dhom affarijiet li smajt jiena. Meta niġu biex iħallsuni għal xi ħaġa li nagħmel, għax sibtek tieħu pjaċir tagħmilha di. Ħanini, il-kont tad-dar ma ħassux bil-pjaċir. Ta', jiġifieri daw ma affarijiet li nintaqgħu magħha. Kemm ukoll ħafna nisa, speċjalment meta jiġu biex jagħmlu ċertu affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-manutenzjoni tad-dar, kemm ma jistmawna xejn. Mur kellem mara bajjat, mur kellem kum mara tkellem xi ħadd jagħmli l-madum, mara tmur tipprova tixtri karozza jew mutur, kif dak li jkun ma jikkalkulakx jew jipprova jfottik. Dik hija l-problema li għaliex inti mara m'intix rispettata jew meqjusa bħala xi ħaġa biex iżżejjen. Il-kliem ta' Musumeci huwa l-ħsieb ta' ħafna irġiel li jiddispjaċini ngħidha li ħafna minnhom. Dak il-mentalità rridu nelbu mhux il-kwoti biex ta' parsi għandna iktar dbielet il-parlament. Ħalli jkun hemm min ikellu iktar il-kubtejn ma ta' min jaqbad mhux ta' waħda jew tnej biss. Għax qegħdin fil-minoranza msikken, le. Nies kapaċi għandna, nisa kapaċi hemm, ejja nimbuttawhom jekk huma kapaċi. Biżej kellna rġieli ħawdu d-dinja u ma kinux kapaċi fil-parlament nafu minn huma. Ġifieri din li tiġu toqogħdu
Ja ħasra ja ħanejnuhom naqra n-nisa u tistrumentalizzaw, tużaw in-nisa just biex tidru ħelwin bil-maqlub ħadmet totalment kontrikom jiġifieri. Aħna mhux dawk l-affarijiet għandna bżonn, hemm bżonn bidla kbira fil-mentalità, hemm bżonn li tirrispettawna u nerġa' ngħid tirrispettaw dak li nagħmlu. Alright? Mhux umeċi. This time you're so Jiena Sandra minn ximkien minn Malta, saħħit.